kemm tista' ddum tparla u titkellem fuq tila bajda ngħid jien. Imma jekk taqbad tila bajda, taqbad il-pinna ta' Jasmina Reza, taqbad id-direzzjoni ta' Bertu Marshall u tliet atturi mustaċċuni bħal Xombo Ħaġar, Mikael Bazmaġan u Rejka Lejja għandek sija u nofs garantiti ta' gost, daħ, biki, emozzjonijiet, tibda taħseb kważi f'ħajtek, tidħol fik innifsek fil-qoxra ta' ħajtek, tibda tara karattri tgħid, dik il-karattru isu jien, dak isu l-ħabib tiegħi, dik ir-relazzjoni li għandi ma' dak il-ħabib. Tant għaddew affarijiet minn moħħi, f'sija u nofs biss. Kif tista' ma tiġix u tara. Fidejk. Ikolli ngħid kienet esperjenza interessanti ħafna. L-ewwel nett tara xogħol tal-Bert Marshall wara da żmien kollu. Xogħol li ġie tradott għall-Malti, dejjem esperjenza sabiħa. Tara tliet karattri li kollhom ma differenti u kollha jitrattaw xi ħaġa minn perspettiva differenti u li b'xi mod jew ieħor għandha ħafna saffi differenti li tista' tinterprethom bil-mod tiegħek u naħseb hija xi ħaġa li kulħadd jista' japprezza bil-mod tiegħu bħalma l-arti kulħadd jista' japprezza mill-lat differenti tiegħu. Għatatilna nifisna. Kien hemm mumenti ta' daħ, kien hemm mumenti ta' biki. Hija storja traġika, però fiha ħafna umorizmu fl-istess ħin. L-atturi għalaw ammens, jiena nsertajt kontrajta interpretata bl-Ingliż, ħadet xejra differenti. L-atturi Albert Marshall li għamil traduzzjoni, il-produzzjoni kollha kienet eċċellenti, vera biċċa xogħol brillanti.